Il-qari dal-għodu huwa meħud mill-Evanġelju skont San Ġwan kapitlu 4 u se naqraw minn vers 1 sa vers 42. Fi kapitlu 3 ta' Ġwanni jekk tiftakru, Ġesu iltaqa' ma' wieħed li kien jismu, naraw min jaf, Nikodemu. Hawnhekk għandna inkontru ieħor ta' Ġesu darba ma' mara Samaritana. Naqraw. Mela, meta kien jaf il-mulej kif il-Fariżej kienu semgħu li Ġesu kien qiegħed jagħmel u jagħmel iżjed dixxiepli minn Ġwanni, għalkemm Ġesu nnifsu ma kienx jagħmel iżda d-dixxiepli tiegħu, Ġesu ħalla l-Ludija u reġa' mar fil-Galilea u kien jeħtieġ li jgħaddi mis-Samarija. Imbagħad wasal f'belt ta' Samarija li jisimha Sikar, qrib il-qasam li Ġakob ta' lill-ibnu Ġuseppi. Issa il-bir ta' Ġakob kien hemm. Mela Ġesu, billi kien għajjien minħabba l-vjaġġ tiegħu, għatek bil-qiegħda fuq il-bir u kienet madwar is-sitt siegħa. Jiġifieri l-ofsinhar. Ġiet hemm mara mis-Samarija timla l-ilma. Għalilha Ġesu għatini nixrob, għax id-dixxiepli tiegħu kienu marru l-belt jixtru l-ikel. Qaltlu mbagħad il-mara Samaritana, kif int li intludi titlob tixrob lili, mara Samaritana? Għax il-lut ma jagħmluhiex mas-Samaritani. Ġesu wieġeb u qalilha, kieku kont taf il-għotja ta' Alla u minnu dak li qallek għatini nixrob, kont titolbu int u kien jagħtik il-maħaj. Qaltlu l-mara, Sinjur, int m'għandekx biex timlaw il-bir u font, mnejn mela għandek dal-il-maħaj? Jaqgħu int akbar minn Ġakob missierna li tagħna l-bir u xorob minnu hu stess u li jiedu l-bejjem tiegħu. Wieġeb Ġesu u qalilha, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jaqbdu l-għaġġ. Iżda min jixrob l-ilma li nagħtih jien ma jaqbdu għaġġ qatt. Imma l-ilma li nagħtih jien ikun fih għajn ta' ilma ġieri sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara, Sinjur, għatini dan l-ilma biex ma jaqbadniex għaġġ u lanqas niġi hawn nimla. Għalilha Ġesu, mur sejjaħ lil żewġek u ejjaw. Wieġbet il-mara u qalet, m'għandix raġel. Għalilha Ġesu, sewwet m'għandix raġel għax 5 irġiel kellek u dak li għandek issa mhux żewġek, dan sewwet. Għaltlu l-mara, Sinjur, nara li int profeta. Missirijietna qiemu fuq din il-muntanja u intom tajdu li f'Ġerusalem hu l-lok fejn wieħed għandu jagħti qima. Għalilha Ġesu, hemm minni mara sija tasal meta la fuq din il-muntanja u lanqas f'Ġerusalem ma tagħtu qima lil missier. Intom tqimu dak li ma tafux. Aħna nafu l-dak li nqimu għax is-salvazzjoni tiġi mill-Lut. Imma tiġi s-sija u issa hi meta dawk li jqimu fis-sewwa iqimu lill-missier fl-ispirtu u fis-sewwa. Għax bħal dawn ifittex il-missier biex iqimuh Allo spirtu u dawk li jqimuh jeħtieġ li jqimuh fl-ispirtu u fis-sewwa. Qaltlu l-mara, naf li għandu jiġi l-Messija li jissejjaħ Kristu, meta jiġi hu jarrafna kollox. Għalilha Ġesu, jienu li qiegħed nitkellem miegħek. U f'dak il-waqt ġew dixxiepli u staġbu kif kien qed jitkellem ma' mara, iżda ħadd ma qallu xi trid jew għaliex qiegħed titkellem magħha. Il-mara mbagħad ħallit il-ġarra tagħha u marret il-belt u qalet lin-nies, ejjew waraw raġel li qalli kull ma għamilt, dan mhux il-Kristu. Imbagħad ħarġu mill-belt u ġew ħdejh. F'dak il-waqt id-dixxiepli kienu jitolbu billi jgħidu Rabbi kul. Iżda hu qalilhom jien għandi x'niekol ikel li intom ma tafux bih. Id-dixxiepli għalhekk qalu xulxin,
jaqgħu ġablu xi ħadd jiekol. Għalilhom Ġesu l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' dak li badni u li ntemm xogħlu. Ma tgħidux intom għad baqa' 4 xhur imbagħad jiġi l-ħsad? Ara, jien ngħidilkom erfgħu għajnejkom u ħarsu lejn-għelieqi għax diġà huma bojgħod għall-ħasda. U dak li jaħsad jirċievi l-ħlas u jiġbor il-frott għal ħajja ta' dejjem. Issew dak li jiżra u kemm dak li jaħsad jifirħu flimkien. Għax dan hu minnu l-qawl wieħed jiżra u ieħor jaħsad. Jimbagħadkom taħsdu dak li intom ma tħabattux għalih. Irġu l-oħra tħabtu u intom tħaltu fit-taħbit tagħhom. U ħafna Samaritani minn dik il-belt emmnu fih minħabba kliem il-mara li xedet għalli kull ma għamilt. Għalhekk meta s-Samaritani ġew għandu talbuh biex jibqa' magħhom u baqa' magħhom jumejn. U wisq aktar emmnu minħabba kliemu u qalu lill-mara, issa nemmnu mhux minħabba kliemek għax aħna infusna smajni u nafu li dan hu tassew il-Kristu, is-Salvatur tad-dinja. Amen. Ġesu jitkellem man-nies. Fil-Vanġel insibuh ikellem lil-folol, insibuh jitkellem lill-grupp tiegħu, lill-apostli u d-dixxiepli tiegħu, imma wkoll insibuh jitkellem ma' dak u ma' dik. Wieħed konverzazzjoni privata. F'kapitlu 3 ta' Ġwanni ġie għandu wieħed jismu Nikodemu, mallem, ludi, imlaħħaq sew, bniedem reliġjuż, bniedem tajjeb, bniedem li jaf l-Iskrittura. Ġesu tkellem miegħu. F'dar il-passaġġ Ġesu mar u kellem lil din il-mara ma jafa ħadd, Samaritana, mara li ma kellix reputazzjoni tajba, kienet mara ta' dnub. Mara li ma kienet taf xejn mill-Iskrittura li forsi xi ftit intietef l-hawn u lem. Wieħed ġie għandu bil-lejl ma' din qiegħed jitkellem f'nofsinhar. Ġesu jkellem lin-nies u dalgħodu l-10:30 ta' filgħodu hawnhekk Ġesu irid jitkellem miegħek. Ejja nisimgħu l-konverzazzjoni ta' bejniethom dawn iż-żewġ min-nies, Ġesu u din il-mara. U waqt li qed nisimgħu lil xulxin, iwieġbu l xulxin u jkellmu lil xulxin. Ejja niftħu widnejna, ejja niftħu qalbna għal kelma li l-mulej Ġesu irid jgħid speċifikament lilek. Mela, kif tafu? Ġesu kien, kif għadna kemm rajna, kien fil-Ludija, kien qiegħed fil-Ministeru Pubbliku jgħallem, jagħmel mirakli, imma kien jeħtieġ li jmur issa fil-Galilea. Għandkom idea tal-mappa ta' Iżrael, Ludija qiegħda n-naħa ta' isfel. Il-Galilea naħa ta' fuq. Il-Ludija fejn hemm Ġerusalem, fejn hemm Betania, fejn hemm Betlehem. Il-Galilea fejn hemm Nazaret, fejn trabba, fejn hemm il-Baħar tal-Galilea, fejn hemm Kafarnaum u dak il-postijiet li tant xandar. Issa bejniethom dawn qishom sandwich kien hemm biċċa art imsejħa Samarija. Mela isfel għandek il-Ludija, fuq għandek il-Galilea u bejniethom għandek din l-istrixxa art tal-Samarija. Ovvjament in-nies ta' dak il-post kienu jgħidulhom is-Samaritani. Min kienu dawn is-Samaritani? Morru lura fl-istorja, Samaritani kienu Iżraeliti. Imma wara d-deportazzjoni tagħhom meta Alla bagħthom fl-eżilju, l-ftit li kien fadal u l-ftit li ġew lura, spiċċaw jiżżewġu nies pagani, nies tan-nazzjonijiet ta' madwar. Allura ma baqgħux puri ġenetikament fid-dem tagħhom bħala Lut. Iktar għar minn hekk illi minn barra l-liġi ta' Alla u ma kellhom il-Pentateuku l-ewwel 5 kodba tal-Iskrittura, anke b'xi tibdiliet fihom, imma magħhom żiedu ħafna tagħlim ta' reliġjonijiet
tal-madwar u l-filosofija Griega, allura kellek din it-taħlita sħiħa ta' reliġjon u filosofija bejn reliġjon vera u bejn reliġjon pagana mħaltin flimkien. Bil-Malti ngħidu kienu pastardjati. Ir-reliġjon tagħhom ma kienx reliġjon pura. U kif wieħed jista' jimmaġina ir-relazzjoni bejn is-Samaritani u l-Lut ma tantx kienet tajba, infatti dawn ma kienux jaħmlu lil xulxin pinġuti. U ma kienux jitħamlu ma' xulxin, ma kienux jieklu mill-istess reċipjenti tal-ikel u plattux nafjen. U kien hemm Lut li anke biex imorru mill-Ludija u biex jitelgħu fuq il-Galilea minflok tieħu triq dritta kienu joqogħdu jaqsmu l-Ġurdan le, titla' min-naħa l-oħra tad-deżert, imbagħad terġa' taqsam xmara l-Ġurdan u tiġi fil-Galilea isek minn hawn trid tinżel l-imsida, imma flok taqbad it-triq u toħodha l-isfel, le, tmur il-Ħamrun, mbagħad mill-Ħamrun tmur il-Pjeta, mbagħad mill-Pjeta tinżel l-imsida. Ġesu ma kellux dawn is-sinifiteti, ma kellux dawn il-preġudizzji, kellu bżonn imur il-Galilea linja dritta u għadda minn nofs is-Samarija. Għadda minn hemm mhux għax kienet l-iqsar triq biss, ma kellu appuntament. Kellu appuntament. Mela waslu ħdejn post partikolari, ħdejn dan il-bir, u wara ġurnata mixi, ngħidu 4-5 sigħat mixi fix-xemx tikwi tal-Palestina, Ġesu kien għajjien, Ġesu kien bil-ġuħ, Ġesu kien bil-għaġġ. U poġġa bil-qiegħda fuq il-bir illi ħafna snin qabel Ġakob kien ħaffer u kien taħ lil Ġuseppi u kien għadu magħruf bħala il-bir ta' Ġakob. Milli jidher dan l-istess bir għadu jeżisti sal-ġurnata tal-lum. Il-belt kien jisimha Sikar u tiġi ħdejn il-muntanja Gerazim. Din hija l-muntanja illi għal Samaritani kienet il-belt il-qaddisa tagħhom, il-muntanja qaddisa u hemmhekk kienu jemmnu il-qima vera talla kellha ssir. Mela naraw il-Ġesu bil-qiegħda fuq il-bir u x'għamel l-apostli tiegħu bagħthom. Għallhom morru tlu fil-belt u ġibu ftit ikel x'nieklu. Innotaw li Ġesu ma kienx isiba xejn bitqila li jiekol ikel magħmul u maħdum minn id Samaritani. Il-preġudizzji Ġesu ma kienux jagħmlu bih. U poġġa bil-qiegħda hemmhekk u bagħthom lem. Tgħid li kellu bżonn jibagħthom 12 biex iġibu ftit ħobs u ftit ikel. Ma setax bagħt 4 minnhom u l-oħrajn ħallihom hemmhekk jistrieħu taf għalfejn bagħthom naħseb jiena. Biex ikollu konverzazzjoni fil-privat ma' din il-mara li kellu jitkellem magħha. U Ġesu poġġa bil-qiegħda u ftit wara tiġi din il-mara bil-qolla, bil-ħabel, bis-satal magħha biex timla l-ilma fl-ofsinhar. Tgħidli huwa ma doffi fl-ofsinhar ġiet biex timla l-ilma fix-xemx tiżrex, ma setax tiġi filgħodu kmieni jew flaxija meta x-xemx tkun qiegħda tbatti u wara kollox in-nisa tal-belt kienu jiġu jimlew l-ilma u jgħidu kelma u probabbli aktar minn kelma waħda flaxija u kulħadd min jimla kulħu noqogħdu ngħidu naqra soċjali noqogħdu nitkellmu bejnietna. Imma din ġiet fl-ofsinhar. Ma kienx mara illi kienet miġjuba minn sħaba stess, minn nies ta' belta stess. Din kienet mara imwarba miċħuda. Nies jgħidu fuqha minħabba l-istil ta' ħajja li kienet qiegħda tgħix. Għalhekk ġiet fl-ofsinhar. Ma ġiet ukoll fl-ofsinhar għaliex fil-providenza ta' Alla ried ilaqqaħħa ma' Ġesu. Ġesu kellu x'jgħidilha. Ġiet hemm mara mis-Samarija. Timla l-ilma għalilha Ġesu għatini nixrob. Mod l-aktar naturali Ġesu beda konverzazzjoni magħha. Ma bidiex jgħidilha b'xi kunċett teoloġiku u filosofiku kbir. Immaġina jiġi xi ħadd fuqek u jgħidlek isma' li nixtieq inkellmek fuq is-soterjoloġija u fuq it-teoloġija tas-salvazzjoni u inti tgħidlu skużi. Tieni nixrob.
tini nixrob. Il-mara inħasdet naqra u staġbet. Għaltlu, kif inti li intludi titlob lili mara Samaritana biex natik tixrob? Ibda biex inti ma tmurx ikun hemm mara fit-triq ma tafix ta' nazzjonalità differenti minn tiegħek qiegħda tagħmel xogħla tagħmel l-affarijiet tagħha u tmur fuqha u tibda konverzazzjoni magħha. Nieħu minni minix bniedem li mmur fuq xi ħadd ma nafux u nibda nkellmu. Diġà hemm pass hemmhekk. Imma dak iż-żmien ir-rabbi ma kinux ikellmu mara fil-pubbliku. Għal darb'oħra Ġesu jikser il-preġudizzju ta' żmienu u kellemha xorta waħda. Imma mhux biss. Ġesu kien ludi. U l-lud ma kienux ħbieb ma' Samaritani. Kieku kienet ludija tajt forsi, imma din kienet Samaritana. Però Ġesu kellemha. U kellemha kważi talaba favur, talaba pjaċir. Għatini nixrob. X'inhu jiġri hawnhekk? Il-mulej tal-glorja inħebba f'ġisem uman u anke umilja lilu nnifsu u li jagħti kollox il kulħadd qed jitlob lil din il-mara biex tagħti xi ħaġa lilu. Dan huwa bħal missier li jinżel arkubtejh biex jiġi livell mat-tifel ġkejken tiegħu u jkellmu wiċċ b'wiċċ. Din hija grazzja illi Alla jinżel biex ikellem lilna il-bnedmin. Mara Samaritana staġbet u kellha raġun. U kieku aħna nirrealizzaw illi meta dalgħodu smajna l-kelma tal-Alla moqrija. U Alla li qed jinżel fil-livell tagħna biex ikellimna. Qaltlu imbagħad il-mara kif int li intludi titlob lili mara Samaritana. Ġesu wieġeb u qalilha kieku kont taf il-għotja tal-Alla. U minnu dak li qallek għatini nixrob, kont titolbu int u kien jagħtik il-maħaj. Kieku kont taf il-għotja tal-Alla u kieku taf min jien, kont titlobni jiena u kont nagħtik lil-maħaj. Jien tlabtek ftit ilma minn ġoda l-bir, jiena nista' nagħtik ilma wis aktar importanti li jagħti l-ħajja li tibqa' dejjem. Aktar il qudiem Ġesu se jurija lil din il-mara min hu tassew. Għalissa ma kienx għadu l-waqt. Ftit ieħor jurija. Però sabiħ ukoll li ninnotaw kieku kont taf il-għotja tal-Alla. Għotja, don, rigal. X'inhi din l-għotja tal-Alla? X'inhu dan l-maħaj li wassal għal ħajja ta' dejjem? Hija s-salvazzjoni. Ir-ruħ għaċċana nixfa tal-bniedem għandha bżonn l-ilma. Daqskemm il-ġisem tagħna meta nkunu bilanċ fiżikament, inħossuna ħażin u ma ngħidewx qabel insibu ftit ilma u nixorbuh biex nistejqru, hekk ir-ruħ għaċċana tal-bniedem nixfa għandha bżonn il-grazzja tal-Alla, għandha bżonn il-maħfra tal-Alla, għandha bżonn is-salvazzjoni tal-Alla. U din is-salvazzjoni Ġesu jiddiskrivija bħala rigal. Il-ġimgħa l-oħra staqsejt fuq il-Facebook page tiegħi. U għadt is-salvazzjoni hija rigal? Jew trid taħdem għalija? Interessanti tweġibiet. Il-maġġor parti qalu hi rigal imma trid taħdem għalija. Hi rigal vera imma trid timmerita għalt li oħra. Kun jistħoqlok
Ġifieri, taħdem biex tkun tistħoqlok biex jagħtik dan ir-rigal. Imma ngħid jiena, jekk ngħidlek isma' sa nagħtik rigal, tajjeb, u inti tgħid ejja. Tini. Le. Biex nagħtihulek taħdem għalih. Jekk ħanaħdem għalih, għajduli intom, ma jibqax aktar rigal. Ikun il-paga mbagħad, ikun ħaqni, ikun jistħoqli, nkun ħdimt għalih. Kemm hija mudlama l-qalb tal-bniedem, li affarijiet li jifhmuhom tfal żgħar, il-qalb imkabbra tal-bniedem ma tifhimhomx u ma taċċettahomx. Iva rrid is-salvazzjoni, iva rridha bħala rigal, imma ħanaħdem għalija biex fl-aħħar mill-aħħar inti tgħidli iva, inti ħaqek, inti ħdimt, ħantik il-paga, is-salvazzjoni, idħol għax tassew jistħoqlok. Kieku kont taf il-lotja talla, kont titolbu int biex jagħtik lil-Maħaj. Taf kif tirċevija lotja talla? Billi titlob ilu. Itlob u jingħatalkom. Għandek is-salvazzjoni tgħidli le ma nafx, jew għandi. Kif ġibta? Ħdimt għalija? Le. Kif mela? Mhux tlabt lil Alla biex jagħtihilek. U jekk m'għandekx is-salvazzjoni u tixtieqha, tixtieq din lotja Alla, itolbu u jagħtihilek. Bil-grazzja intom salvati tgħid l-Iskrittura. Permezz tal-fidi, billi temmen fih. U dan mhux minnkom infuskom xi ħaġa li għamiltu intom. Jew ġibtuha minn ġo fikom. Dan hu don tal-Alla. Dan huwa rigal tal-Alla. Mhux blopri li għamiltu intom. L-opra ta' salvazzjoni għamilha Kristu. Is-salvazzjoni dan ir-rigal kisbu Kristu bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Li jonqos minnek, jekk inti tixtieq il-paċi mal-Alla, tixtieq il-maħfra ta' dnubiet, itolbu u jagħtihulek b'xejn, bl-aħlas. Qaltlu l-mara wara li Alla li ħajtija l-ilma lil-Maħaj, qaltlu l-mara, Sinjur, int m'għandekx biex timla u l-biru font, imnejn mela għandek dan lil-Maħaj. Jaqgħu int akbar minn Ġakob missierna li tagħna l-bir li xorob minnu u stess u wlied u l-bejjem tiegħu. Hemm naqra ironija u x'din. Jaqgħu int akbar minn Ġakob. U Ġesu nimmaġna qal dik ikbar. Għajmi ħlaqtu jiena s-salvatur tiegħu, jiena l-imgħallem tiegħu. Ikbar minnux. Imma Ġesu qal issa jibqa' ma jirrevelax l-identità tiegħu. Ġesu baqa' jindirizza il-bżonn li verament kellha din il-mara. Billi qalla wieġeb Ġesu għalilha min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jaqbdulax. Iżda kull min jixrob mill-ilma li nagħtih jien ma jaqbduwax qatt, imma l-ilma li nagħtih jien ikun fih għajn ta' ilma ġieri sal-ħajja ta' dejjem. Kontrast bejn l-ilma fiżiku li għandna bżonnu, ejja ngħiduha kif inhi. U l-ilma ġieri, l-ilma ħaj, l-ilma li jagħti l-ħajja li Ġesu jagħtina. Il-mara sa issa għadha biss taħseb fuq livell ta' ilma H2O biex niftehmu. Qaltlu l-mara, Sinjura tini dan l-ilma biex ma jaqbadniex l-aċċ u lanqas niġi hawn nimla, nieħu kedda kull jum niġi hawn fix-xemx biex nimla l-ilma, tini minn dan l-ilma. Tifranka li problema kbira f'ħajti u solvili ħafna taħbit. Kena tagħta taħseb biss fuq termini fiżiċi. Ġesu qed jitkellem fuq realtajiet spiritwali. L-ilma ħaj li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Kultant naħseb illi waħda mir-raġunijiet għall-inqas illi ħafna nies qatt ma jduqu qatra waħda mill-ilma li jagħti Ġesu ili huma biss ħsiebhom
fl-ilma fiżiku u ħwejjeġ bżonnijiet materjali oħra. Se niekol, se nixrob, se nilbes, kif ħanġib il-flus, se nixtri, x'dar ħanixtri, x'karozza ħanixtri, fejn ħammur vakanza, kif se niddeverti iktar, u ħwejjeġ bħal dawn. Uħud minnhom hemm bżonnhom hemm xtajt. Rridu niklu nixorbu x'naf jien. Imma tkun ħasra u vera li tgħaddi dal-4 fuq din id-dinja tħabat biss għal affarijiet li wara ftit jgħaddu. Li mal-mewt tiegħek jispiċċa kollox. X'ħadd jieħu warajk? Kemm se tieħu mill-flus li għandek il-ġenna? Kemm? Nofshom? Kollha? 5 euros. Għas ċenteżmu. Ma tieħu xejn. Però sfortunatament nerġa' ngħid, minn dak li nara madwari ħafna nies huma fissati biss fuq ħwejjeġ materjali. Fuq il-possessjonijiet tagħhom, fuq il-pożizzjoni tagħhom fis-soċjetà, fuq id-divertiment u ħwejjeġ bħal dawn. Ara kif weġiba Ġesu. Għalila Ġesu mur. Sejħ lil żewġek u ejjaw. Tweġġaw. Weġbet il-mara u qalet m'għandix raġel. Għalila Ġesu sewwet m'għandikx raġel għax 5 riġiel kellek u dak li għandek issa mhux żewġek. Dan sewwa qed. Ġesu huwa qiebes hawnhekk m'hemmx tajt. U jweġġa' u kif ngħidu bil-Malti laqata fil-laħam il-ħaj. Imma mhux biex iweġġaħħa hekk, biex jieħu gost iweġġaħħa, biex jurija kemm hi mara ħażina, imma bħal meta it-tabib ipoġġi subajh fuq il-ferita. Mhux biex iweġġaq u joqgħod jawwar fiha, imma biex ifejjaq. Hekk Ġesu qed ipoġġi l din il-mara fir-realtà ta' ħajjitha u jurija il-bżonn li kellha għal maħfra. Inċidentalment, billi qrala ħajjitha mara li qatt ma kien ra qabel, Ġesu qed juri qawwa ta' omnixjenza li jaf il-qalb, jaf il-ħajja ta' din il-mara. Palma fil-kapitlu ta' qabel naqraw li Ġesu ma kellux bżonn min jixhed fuq il-bnedmin għax kien jaf xemm fil-bnedmin, il-Bibja tgħid li ħadd ma jaf qalb il-bniedem ħlief Alla. Hija biex ngħidu hekk raġġ dawl li ħareġ minnu li juri d-divinità tiegħu. Bħalma ftit qabel naraw il dan ir-raġel miexi minn post tal-ieħor, raġel qajjiem minn vjaġġ, raġel bil-ġuħ u bagħat id-dixxipli jixtru l-ikel, raġel bil-għaġġ u qed jitlob mara tagħtih jixrob. L-umanità ta' Ġesu Kristu, id-divinità ta' Kristu maqudin f'persuna waħda l-mulej Ġesu Kristu. Aħna nemmnu li Ġesu hu verament Alla, hu verament bniedem illi niżel fostna, ġie fostna bħala bniedem biex ikun jista' jifdina. Ġesu għalila mur sejjaħ lil żewġek. U forsi dalgħodu wkoll Ġesu ipoġġi subajh fuq qasam partikolari ta' ħajtek. U jgħidlek u int. U jurik dak id-dnub partikolari li hemm f'ħajtek. Forsi jaf ikun l-ipokrezija, il-gburija, ir-rejba li trid iktar minn ħwejjeġ tad-dinja, is-ser, il-gideb, il-pornografija,
iż-żena, l-diżonestà tiegħek, il-rabja tiegħek, x'inhi dik il-qasam ta' ħajtek fejn qed tikser il-kmandamenti tal-Alla. Ġesu jgħidlek se tagħmel hemmhekk. Il-mara meta Ġesu għalilha ħajjita, weġbitu qaltlu Sinjur, nara li int profeta. Missirijiet qiemu fuq din il-muntanja u intom tajdu li f'Ġerusalem hu l-lok fejn wieħed għandu jagħti qima. Xi wħud jgħidu li hawnhekk il-mara qed tipprova tiżloqlu, taħrab mis-suġġett billi ddaħħal kwistjoni teoloġika. Hekk kont naħseb fil-passat, illum naħsibha mod ieħor. Din il-mara kienet tassew impressjonata mill-fatt illi Ġesu urija ħajjita. Infatti meta aktar tard Ġesu wera minnu marret tiġri fil-belt u x'qaltilhom lin-nies tal-belt ta' Sikar, raw raġel li qalli kull ma għamil. Dik kienet il-ħaġa li lilha impressjonata li dan hu il-profeta, dan mhux bniedem sempliċi, dan hu xi ħadd mibgħut minn Alla. U l-ewwel ħaġa li riedet tistaqsih kienet fuq il-qima ġenwina li wieħed jagħti. Din hija kwistjoni li bejn il-Lut u s-Samaritani kienet ilha sejra sekli. Is-Samaritani jgħidu li trid tqim fuq il-muntanja Gerizim, il-Lut jgħidu fuq il-muntanja Zion, huma kellhom it-tempju tagħhom, il-Lut kellhom it-tempju f'Ġerusalem, li ma wieħed huwa l-qima aċċettabbli minn Alla. Tgħidli kif ġie dan il-ħsieb ta' qima u mhux qima f'dan il-mument? Għaliex tafx kienu jmorru jagħmlu fit-tempju n-nies dak iż-żmien, jmorru jieħdu sagrifiċċji bit-pattija għal dnubietom. U forsi din il-mara f'dan il-mument meta hija konxja ta' dnubieta, meta hija niedma minn dnubieta, meta trid teħles mid-dnub tagħha, riedet tagħmel sagrifiċċju bit-pattija għad-dnub, ma nafx qed nispekula. Ma jista' jkun li kien hekk. Għalhekk saqsietu fuq il-qima illi hija aċċettabbli quddiem Alla. U Ġesu weġibha. Għalilha Ġesu, hemm inni mara sija tasal meta la fuq din il-muntanja u lanqas f'Ġerusalem ma tagħtu qima lill-missier. Intom tqimu dak li ma tafux. Aħna, ġifieri l-Lut, nafu dak li nqimu għax is-salvazzjoni tiġi mill-Lut. Imma tiġi sija u issa hi meta dawk li jqimu fis-sewwa iqimu l-missier fl-ispirtu u fis-sewwa. Għax bħal dawn ifittex il-missier biex iqimuh Alla u spirtu u dawk li iqimuh jeħtieġ iqimuh fl-ispirtu u fis-sewwa. Tlet ħwejjeġ nixtieq ngħid fuq din ir-risposta ta' Ġesu. L-ewwel nett, Ġesu għamilha ċara ma' din il-mara Samaritana illi l-qima vera lil Alla kienu qegħdin jagħtuha il-Lut, mhux is-Samaritani. Issemgħu, meta qalilha intom tqimu dak li ma tafux. Ma tafux. Lil Alla ma tafux. Min għalikom tafuh, imma fil-fatt ma tafux. Aħna l-Lut nafu lil dak li nqimu, nafuh lil Alla. Għax is-salvazzjoni tiġi mill-Lut. Il-salvazzjoni tiġi mill-Lut għax kien lill-Lut illi Alla ta' il-kodba imqazza li jirrevelaw l-istorja tas-salvazzjoni. U mhux biss il-5 kodba tal-bidu, imma l-kodba kollha li aħna nsejħu t-Testament il-Qadim. Kien lill-Lut li tuhom il-weda tal-Messija, kien il-Lut li wara minn kollox. Mill-Lut u stess il-feddej kellu jitwieled biex isalva il-poplu tiegħu minn dnubietom. Salvazzjoni tiġi mill-Lut. Qed ngħid dan għal raġuni waħda. Illum hawn idea popolari illi l-importanti li tkun sinċir fir-reliġjon tiegħek, vera jew le. Issa jekk imux bħala Kristjan, bħala Kattoliku, bħala jinnaf, bħala Musulman, bħala Indu, inċinti l-importanti li tkun sinċir u kull triq b'xi mod jew ieħor twassal għand Alla. Ġesu ma jilqax filosofija bħal dik. Intom ma tafuħx, min għalikom tafuħ, lil Alla ma tafuħx, aħna nafu lil dak li qegħdin nqimu. Salvazzjoni tiġi mill-Lut, minn wieħed ludi, mill-Messija minn għand ħadd iktar.
Ħalli ma nitilqux minn hawn bl-idea u iva billi nkunu naqra differenti minn xulxin, kultant dik naqra differenza taf tagħmel id-differenza bejn ħajja u mewt. Għax is-Samaritani inċidentalment kellhom ħafna elementi fil-reliġjon tagħhom li kienu tajbin u ġejjin mill-Iskrittura, il-problema mhux dik kienet, il-problema li ma' dawk l-elementi kienu ħaltu ħafna idejat pagani u ħsibijiet u tradizzjonijiet umani magħhom li kienu għarqu r-revelazzjoni tal-Alla. Hemm bżonn biex il-qima tagħna tkun milquwa kif qal Ġesu, dan huwa t-tieni punt li rrid ngħid, trid tkun fl-ispirtu u sewwa fil-verità, in truth. In truth. Hawnhekk trid tkun fl-ispirtu, mhux xi ħaġa formalità fuq barra, taf kif li ħanqumu li ħanpoġġu li ħanagħmlu din il-ħaġa li ħajkonna l-setup b'mod partikolari li l-servizzi hemm post għalihom nissupponi dawn l-affarijiet. Imma iktar importanti mill-forma ta' barra, mill-forma ta' barra, hija dak li hemm fil-qalb, fl-ispirtu tal-bniedem. U meta Alla jsalva bniedem, jimlielu qalbu bil-ferħ u bħal Marija jgħid ruħi tfaħħar il-kobor tal-murej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla Salvatur tiegħi. Hija dik il-ferħ li ġejja font mill-qalb l-inter tal-bniedem. Għax Ġesu qalilhom lil-Lut intom kwota l-Iżajja kif fomkom tqimuni imma qalbkom hija l-bot minni. Alla jrid qima minn għandna sinċira, ġejja mill-qalb. Hija qima li ġejja bħala riżultat li qegħdin nirrispondu għax għarafna kemm hu tajjeb magħna u issa qegħdin nirrispondu leh bil-ferħ. Tiġi ssija u issa meta dawk li iqimu fis-sewwa li jqimu tas-sew ġifieri fil-verità, iqimu l-missier fl-ispirtu u fil-verità. Il-verità b'kuntrast, pereżempju, mal-errur, mal-iżbalji tas-Samaritani. Dak irid jitlaq. Imma naħseb jien ukoll b'kuntrast meta qal inqimu lill-missier fis-sewwa fil-verità, b'kuntrast mad-dellijiet u s-simboliżmi tal-reliġjon Ludija. L-Lut kienu jqimu lill-Alla u Alla stess qallhom jqimu hekk billi jiġu u joffru sagrifiċċji, jaqbdu l-annimal, joqtluh, jixerdu d-dem, jagħmluh fuq l-artal, jaħarquh fit-tempju, daħħal id-dem tal-bdabat fil-preżenza ta' Alla. Dawn kienu affarijiet li talabhom Alla, imma kienu permanenti, kienu għal dejjem, kienu s-sustanza tal-affarijiet, jew kienu sempliċiment sinjal, simbolu ta' xi ħaġa ħja li kellha tiġi. U dik xi ħaġa ħja li kellha tiġi kien Ġesu nnifsu. Il-ħrief li nqatlu fit-Testament il-qadim kienu jissimbolizzaw il-ħaruf tal-Alla li jneħħi n-nubiet tad-dinja. Dawk li jqimu lill-Alla llum huma dawk li jarfu lil Ġesu bħala liben tal-Alla li ġie fid-dinja, li jgħix ħajja perfetta, li miet fuq is-salib bitpatti għad-dnubiet ta' ħaddieħor u li ma kellu ebda dnub ħa fuqu id-dnubiet ta' ħaddieħor u patta għalihom darba l dejjem fuq is-salib. Dawn huma illi illum iqimu lill-missier fl-ispirtu u fis-sewwa. L-aħħar ħaġa li joħroġ ftakart li għattilkom 3 punti, naħseb 3 punti għal aktar wieħed li jeċitani. Minn dan il-sentenza kollha, aktar minn sentenza paragrafu sħiħ, jolqotni kelma waħda l-iktar li teċitani. Tafu x'inhi? Tajli men naf x'inhi xem f'moħħok, mara ħanajdilkom. Hija l-kelma ifittex. Il-missier bħal dawn ifittex il-missier biex iqimuh. Min qiegħed ifittex lil min? Aħna nfittxu lill-Alla. M'hemm ħadd li jfittex l-Alla tgħid l-Iskrittura. Peress li aħna midinbin, aħna imbewġu lem, naħarbu minnu.
M'hemm ħadd li jfittex l-Alla. Tal-li ma jinnaf nies li huma reliġjużi u għandhom ħerqa u jixtiequ qegħdin jaqraw jfittxu x'naf jien, forsi qegħdin ifittxu il-favuri li jagħtihom Alla, il-ferħ, il-paċi, il-maħfra ta' dnubiet, ma mhux ifittxu lil Alla. Huwa Alla li jfittex il-bniedem u jsibu u jsalvah. Bħalma qed jagħmel bħalissa b'tinnotaw f'din l-istorja. Għaliex kellu bżonn jgħaddi mis-Samarija Ġesu? Għaliex waqaf ħdejn il-bir? Għaliex Alla kien qed ifittex mara li ma jafa ħadd, li ma jaħmilha ħadd, li kulħadd jitkellem fuqha. Però Alla l-Missier kien qed ifittex lil dik il-mara biex ibidlilha ħajjitha, biex jagħtiha qalb ġdida, biex jaħfrilha dnubietha u biex jagħtiha qalb mimlija imħabba u ferħ u paċi lejh. Ġesu qal fuq innifsu, jiena ġejt biex infittex u nsalva lil midinbin. Dini waħda minnhom. Il-mara qaltlu naf evidentement dil-mara hija eċċitata b'dak li qed jgħidilha Ġesu. Naf li għandu jiġi l-Messija li jissejjaħ Kristu meta jiġi hu jarrafna kollox, jgħidilna kollox, dan mistoqsijiet teoloġiċi u ta' reliġjoni u ta' fidi, ħajdilna eżattament x'għandna nagħmlu. U kien hawnhekk li Ġesu jirrevela jikxef lilu nnifsu jgħidilha u min tassew. Għalilha Ġesu ħaġa li ma qala lil ħadd iktar. Ħaġa li ma marx Ġerusalemm u sab it-tempju u sab il-gbarat tal-lut qalilhom ejja ħanajdilkom xi ħaġa fuq innifsi. Anke Ġesu fil-mirakli li kien jagħmel sikwit kien jgħidilhom mur tajt xejn. Ġesu donnu kien reluctant, kien joqgħod lura milli jikxef min hu. Mod partikolari b'mod daqshekk miftuħ. Le laqqas kien ludi. Jew ludija li Ġesu oġbu jikxef l-identità tiegħu. Ma kellha tkun din il-mara li ma jafa ħadd, li f'għajnejn in-nies ma tiswa xejn. Ġesu qalilha, jien hu. Jien hu. Dak huwa l-isem tal-Alla. Jien hu li qiegħed nitkellem miegħek. Moment. F'dak il-ħin ġew id-disċipli. Ġejjin bl-ikel. Il-mara ħallit il-qolla li kellha warajja, il-ġarra li kellha fuq il-bir. Mimlija ferħ din telqet sparata lejn il-belt ta' Sikar biex tgħid lin-nies tal-belt bl-iskoperta li għamlet. Sekonda waħda saret evanġelista di. Kif tista meta qalbek issa inħelset mit-toqol u mill-pis, mill-ħmieġ ta' dnub. Issa li ltqajt wiċċ imwiċċ ma' dawk li l-popli talla kien ilhom jistennew għal tant mijiet eluf ta' snin u inti kellek il-privileġġ li tiltaqa' miegħu u hu stess jgħidlek wiċċ imwiċċ jiena hu l-Kristu. U din marret tajt il-kulħadd u tuża t-tattika ma bdiex tgħidilhom jien żgur sibt il-Messija, qtilhom mistoqsija ma taħsbu li forsi dan jista' jkun il-Messija, speċi ħalli fikom qed nagħtikom ma tafx naf li qalli kull ma għamilt. Ejjew waraw ejjew semgħu lilu. X'evanġelizzazzjoni dik. Ejja isma' lilu n-nies tal-belt ġew u talbuh joqgħod magħhom. U Ġesu tom jumejn. U f'dawk il-jumejn xandrilhom il-Vanġelu, xandrilhom lilu nnifsu. U fl-aħħar il-Samaritani qalu issa nemmnu mhux minħabba kliemek lil mara għax aħna nfusna smajnieh. U nafu li hu tassew il-Kristu, is-Salvatur tad-dinja. Is-Salvatur mhux tal-Lut biss, imma s-Salvatur tal-Lut u tas-Samaritani u tal-Ġentili
u tal-Maltin. Kapitlu 3 Nikodemu jurina bniedem reliġjuż ħafna. U Ġesu qallu jeħtieġlek titwieled mill-ġdid. Ara kemm taħseb li inti tajjeb, jekk ma jkunx l-Ispirtu tal-Alla li jibdillek qalbek int ma tidħolx fis-saltna tal-Alla. Lil din il-mara midimba, ħażina, rifjutata mis-soċjetà, Ġesu jiltaqa' magħha u lilha wkoll jurija it-triq tas-salvazzjoni. Ma tistax tkun tajjeb biżżejjed bħal Nikodemu li tajt jien m'għandix bżonnu li Kristu. Imma laqqas tista' tkun ħażin tant li Kristu se jwarbek, anzi jiltaqa' miegħek u jilqak u jagħtik l-ilma tal-ħajja. Jiena naħseb illi kull wieħed minna jrid jistaqsi din il-mistoqsija. X'inhu jgħid li Ġesu dal-għodu? Min inti? X'inhu l-istat tiegħek fis-soċjetà? Mara raġel, sinjur le, oli baxx, midneb kbir, midneb żgħir, reliġjuż, m'intix reliġjuż, taf l-Iskrittura, ma tafx l-Iskrittura, dawn l-affarijiet kollha titwarrabhom. Ħaġa waħda għandek bżonn. Inti għandek bżonn il-lotja tas-salvazzjoni li Ġesu qed joffrilek fih innifsu. Għaliex dak Ġesu li l-ħaruf tal-Alla li miet bit-patti għadnu biet, wara 3 ijiem qam mill-mewt u bħalissa jinsab fil-glorja tal-ġenna. U jista' jsalva għal kollox kompletament il-dawk illi bih jersqu lejn Alla għax hu ħajja għal dejjem biex jidħol għalihom. Trid lotja tas-salvazzjoni, staqsi għalija, itlob lil Alla jagħtihilek. U fuq l-awtorità tal-kelma tal-Alla ngħidlek, jagħtihilek. Din hija l-aħħar kelma, l-kelma ta' Ġesu Kristu għalik. Iftaħ widnejk, iftaħ qalbek għalija. Fl-aħħar jum, l-aqwa jum tal-festa, Ġesu qam bil-wifqa u għajjat billi qal. Jekk xi ħadd għandu laċċ, ħajjiġi għandi u jixrob. Min jemmen fija, kif qalet l-Iskrittura, joħroġ minn ġewwa fih xmajjar ta' ilma ħaj.